Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika wrew żieda ta' 9% fit-turisti barranin li jażlu lil Għawdex bħala d-destinazzjoni tagħhom. F'kumment ma' One News il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tat-Turiżmu f'Għawdex, is-Sur Joe Muscat, qal li ż-żieda kienet riżultat ta' bosta fatturi. It-turiżmu f'Għawdex żdied kemm mill-lokal kif ukoll minn suq barrani, kif ukoll nafu li l-arrivals it-turisti kemm barranin kif ukoll Maltin maqsumin kważi indaqs bejniethom meta jiġu lejn il-gżira ta' Għawdex. Għalkemm l-NSO ikkonferma li s-suq domestiku huwa xi ftit iktar mis-suq barrani. Is-Sur Muscat spjega wkoll kif minkejja li n-numru ta' Maltin li jżuru l-gżira huwa kemmxejn akbar minn dak barrani, il-barranin xorta huma dawk li jonfqu l-iktar matul iż-żjara tagħhom f'Għawdex. Fil-waqt li il-Maltin joqogħdu fostna żewġ tiljieli jew kemm iktar, dak barrani joqogħdu il-fuq iktar minn 5 tiljieli. Allura meta niġu biex nikkalkulaw l-impatt fuq il-settur turistiku nsibu li s-suq barrani ikollu iktar impatt għal raġuni li għandu iktar il-jieli illi fih ikunu għadu it-turisti barrani. Is-Sur Muscat innota kif minkejja li tul l-aħħar snin ma fetħux lukandi kbar f'Għawdex, l-investitur Awċi ara f'mezz ieħor sabiex jakkomoda lit-turisti kollha li jażlu jżuru l-gżira. Għalkemm ma fetħux lukandi kbar oħra f'Għawdex, għandna lukandi kbar għandna 9. Però mbagħad għandna l-fenomenu ta' diversi boutique hotels illi fetħu dawn l-aħħar snin. U għaliex dan huwa tip ta' prodott ġdid. Dan ukoll qed jirnexxielu jiġbed leħ numru ta' turisti u anke Maltin li qegħdin iduqu għall-ewwel darba dan it-tip ta' prodott ta' akkomodazzjoni. Mistoqsi dwar is-sostenibilità tat-turiżmu f'Għawdex, is-Sur Muscat qal l-assoċjazzjoni flimkien mal-awtoritajiet qed jieħdu bosta inizjattivi biex itejbu l-prodott. Bħalissa aħna bħala assoċjazzjoni qegħdin nagħmlu ħafna sforzi anke mal-awtoritajiet biex jittieħdu inizjattivi u l-qudiem se jitħabbru inizjattivi sabiex inkomplu ntejbu is-settur fil-turistiku permezz tal-prodott tiegħu. Matul l-2017 it-turist Malti f'Għawdex nefaq mal-40 miljun euro u saru kważi 261,000 vjaġġ minn u lejn Malta, Għawdex u Kamuna.